F'din ir-rukna se nlaqgħukom ma' Dr. Lara Ann Vella. Vella tkellmet ma' tim tagħna dwar l-importanza tal-litterizmu u l-istrateġija nazzjonali marbuta ma' dan il-qasam tal-edukazzjoni. Li bniedem ikun litterat ifisser li kapaċi jaqra, jifhem u jitkellem u jikkomunika fuq test miktub. Issa dan l-aħħar ovvjament it-testi m'għadhomx biss dawk li nsibu fil-kotba, imma wkoll diġitali. Jiġifieri li bniedem kapaċi jifhem u jaqra u jikkomunika u jitkellem fuq dawn it-testi, nistgħu ngħidulu li huwa bniedem litterat. Issa Malta għandna il-kapaċità li ħafna nies jifhmu testi kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż. Jiġifieri ħafna mill-adulti u t-tfal mhumiex biss kapaċi jifhmu testi b'lingwa waħda, imma aħna dak li ngħidulu huma multilingwi. Issa is-soltu aħna nassoċjaw il-litterizmu mal-iskola. Imma huwa importanti li aħna niżviluppaw il-ħiliet tal-litterizmu mit-twelid u anke tul il-ħajja. L-Istrateġija Nazzjonali tal-Litterizmu timbena fuq strateġija li ġiet varata fl-2014. Din l-istrateġija ħassil bżonn issa li tiġi aġġornata għaż-żminijiet tal-lum. Kien hemm żviluppi pereżempju fuq il-fatt li fil-klassijiet tagħna għandna tfal multilingwi. Kien hemm ukoll żviluppi fuq il-fatt li t-testi issa saru kollha diġitali, għandna kemm taf kif testi fil-kotba u testi diġitali, u nħassil bżonn ukoll li nerġgħu nippruvaw nistudjaw u nifhmu l-importanza tal-litterizmu fis-soċjetà Maltija. Qed nuża l-kelma soċjetà u mhux biss klassi għaliex l-importanza tal-litterizmu jinħass fil-komunità kollha. Mhux biss ngħidu aħna meta l-għalliema tgħallem il-Malti u l-Ingliż fil-klassi tagħha, imma wkoll meta l-adulti pereżempju ikunu fuq il-post tax-xogħol jew l-adulti ikunu jridu jikkomunikaw ma' nies differenti. L-istrateġija hija bbażata fuq 4 pilastri. Għandna il-pilastru tal-litterizmu fil-komunità, il-pilastru tal-litterizmu fl-edukazzjoni, il-pilastru li għandu x'jaqsam mar-riżorsi u l-pilastru mbagħad li għandu x'jaqsam mar-riċerka u l-iżvilupp professjonali tal-edukaturi u wkoll tal-adulti li jaħdmu kemm mat-tfal u kemm fil-komunità. L-ewwel nibdew fil-komunità meta aħna nħeġġu l-adulti, il-ġenituri, in-nanniet u anke child care workers pereżempju, dawk kollha li jaħdmu mat-trabi biex huma jrawmu l-imħabba l-kotba u għall-qari mit-twelid. Għalhekk jiġu organizzati sezzjonijiet tal-qari, ngħidu aħna mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, fejn għandek adulti jaqraw kotba kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż għat-tfal. Dawn huma sezzjonijiet importanti għaliex għax it-tfal jibdew jifhmu li l-qari hija xi ħaġa naturali u normali fil-ħajja ta' kuljum. Imbagħad għandek il-pilastru tal-litterizmu fl-edukazzjoni li hemmhekk ħanoffru l-istrateġija toffri rakkomandazzjonijiet għal kif għandhom jimxu l-iskejjel fil-promozzjoni tal-litterizmu. U l-litterizmu jidħol ukoll f'kull suġġett. Ma nistgħux aħna ngħidu li l-litterizmu jidħol biss fil-Malti u fl-Ingliż u fil-lingwi għax meta inti pereżempju qed tistudja studju soċjali jew qed tistudja wkoll ix-xjenza għandek bżonn bażi tajba tal-litterizmu biex inti tkun tista' timxi l quddiem fil-ħajja tiegħek. Imbagħad dan kollu jista' jsir biss bir-riżorsi. Għalhekk il-strateġija toffri rakkomandazzjonijiet ta' liema l-riżorsi għandhom jiġu żviluppati biex aħna ntejbu l-livelli tal-litterizmu f'Malta. Dan kollu wkoll jiġri mbagħad bi-żvilupp professjonali, isiru sezzjonijiet għall-adulti, għall-edukaturi u għal kull min jaħdem fil-qasam tal-litterizmu ma' tfal u mal-adulti biex bekk ikunu jistgħu jippromovu litterizmu li hu bilanċjat li jiġifieri li jsir il-qari, il-kitba u anke niżviluppaw il-ħiliet tal-komunikazzjoni mat-tfal tagħna.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.